Jekk qed tara dal-video ovvjament għandek Facebook jew għandek Instagram. Issa, il-maġġoranza ta' min għandu Facebook jew Instagram, ejja ngħidu għandek 20, 30, 40, 50, 60, normalment mhux iktar minn hekk. Allura ċans huwa li realistikament inti hemm ċans li tgħix id-doppju, jekk mhux it-triplu, jekk mhux 4 darbi tal-età li għandek illum. U jiena diħa nistaqsik. Jekk inti forsi xi waħda minn dawk li ġieli ħsibt jew ġieli qed isma' issa jiena għandi 30 għandi 40, għandi 50 issa żmieni forsi għamiltu li kelli nagħmel għamiltu. U kelli ngħidlek illi ħafna min-nies illum qed jgħixu 90-100. Ma tindunax illi dak il-karozza li inti għandek, il-karozza tiegħek hija ġismek stess, illi inti għandek waħda biss minnha. Allura sa ma tispiċċa l-vjaġġ tiegħek f'din il-ħajja, tibqa' biha dik il-karozza? Mhux ta' min issewwiha għal 50, 40, 30, 60 sena oħra għax lilha biss għandek. Aħsibha naqra sew. U ħudd il-perspettiva issa, anke li ġejjin daw il-ġimgħatej ta' festi, aħsibha naqra isma' jiena dil-karozza tiegħi x'qed imbellala. It's okay li mmur party u nieħu ftit drinks iktar mis-soltu. It's okay li nikol naqra iktar naqa' differenti mis-soltu, però overall fil-ġurnata x'jiena nagħmel. Għax bir-rispett kollu ta' dak inti għandek avveniment. L-avveniment ma jdurx 24 hours. Ta' forsi dak kien tal-militu ta' New Year li kollok forsi xi breakfast, lunch u dinner. Il-bqija ħafna mill-affarijiet ħajkollok jew xi lunch, jew xi dinner, jew xi breakfast mhux it-tlieta li huma f'salt. Mela qod attent x'qed tagħmillu lil ġismek. Ħalli dak il-ġisem illi għad baqalek inti tgawdih jekk il-bambin irid ħafna snin awguralek ħafna għomor. Tieħu ħsiebu, ħalli jibqa' jagħtik ir-riżultati tibqa' tħossok tajba bih u jibqa' wkoll jidher sabiħ u jidher tajjeb. Aħseb fuqha, kemm għad baqalek tgħix bih dak il-ġisem. Jekk tallim xi ħaġa minn dal-video, ħadolbok tagħmlu like jew love u tista' anke tagħmlu share jekk jogħġbok ħalli nxerdu l-kelma. By the way, kien se jaqalna kollox hawn għax hawn is-Sinjur Chester jiġbed il-wires. Grazzi, niltaqgħu.